Nies minn kull xorta tal-ħajja, minn politiċi, diplomatiċi, rappreżentanti tal-akbar korporazzjonijiet Ċiniżi, ġurnalisti u bloggers sal-pubbliku in ġenerali, il-kol kelma waħda. Il-prodott Malti ħabbata mal-aqwa fid-dinja u ton bħal ta' Malta qatt ma daqu. Din hija l-esperjenza ta' Malta waqt Expo f'Xangaj li matula ġie espost u introdott għall-ewwel darba ton Malti war li ntlaħaq ftehim storiku bejn il-Gvern Malti u dak Ċiniż biex ikun jista' jiġi esportat dan il-prodott. Waqt din l-Expo Malta kellha ċans tesponi l-versatilità ta' dan il-prodott mill-kċina Ġappuniża tas-sushi u s-sashimi sal-kċina Maltija u Mediterranja b'riċetti tradizzjonali mħejja mix-xef Marvin Gauci. F'ħames tiem huwa stmat li ġie kkunżmat ma' nofs tunellata ta' tonn ekwivalenti għal 100 kilogramma ta' tonn kuljum. Aħna użajna riċetti li huma autentiċi Maltin bħal qassatat, pastizzi, arancini, però għamilnihom ovvjament blok illi daħħalna t-tonn inkorporat fir-riċetti. F'din l-esperjenza ħasem ukoll il-preżentatur popolari fuq il-medja soċjali Kamil Wilinski. So me as a presenter, having Marvin next to me, it was kind of even easy task, I would say. And what is nice, because like the reaction from Chinese people was more than welcoming. Dan l-istazzjon huwa infurmat li tant il-parteċipazzjoni ta' Malta f'din l-Expo kienet suċċess li ton Malti diġà qed jidher fl-ewwel chains ta' supermarkets f'Xangaj. Bdiet kbar bħal Alibaba juru interess partikolari li jesponu dan il-prodott fuq il-pjattaformi tagħhom.